Kelb, żewġ tiżwiemel u pony ħelsuha minħalq il-mewt bis-saħħa ta' intervent f'waqtu minn ħaddiema tal-Protezzjoni Ċivili u l-Pulizija wara nirien li ħakmu razzett tal-bejjem fis-Siġġiewi. In-nirien tkebsu għal ħabta tad-9:15 tal-4 filgħodu u kienu l-ġirien li għodu fl-inħawi li rrappurtaw dawn in-nirien. One News huwa infurmat li n-nirien bdew minn kamra fir-razzett li m'għandix sistema tal-elettriku u li kienet tintuża bħala maħżen tal-injam. Xhieda fuq il-post qalu lil One News li kienet azzjoni immedjata tal-membri tal-Protezzjoni Ċivili flimkien mal-Pulizija tar-Rapid Intervention Unit li waslet sabiex jinħareġ kelb u pony li kienu fil-periklu li jinħarqu. Madankollu jidher li l-annimali belgħu ammont ta' duħan. F'tebqa' time bdiet ħidma sabiex jiġi assigurat li ż-żewġ tiżwiemel l-oħra li kienu f'parti oħra tar-razzett ma jispiċċawx fil-periklu. Tul l-operazzjoni spikkat li mħabba u d-dedikazzjoni tal-membri tal-forzi tal-ordni li deru u wensu kelb x'aktar imnissel mir-razza pitbull li der maħsud b'dak li kien għaddej. L-ewwel ma daħlu fuq il-post kienu l-Pulizija tar-Rapid Intervention Unit imma dan kollu kellhom joħorġu l-barra minħabba il-periklu enormi ta' tħaħen fuq il-post. Il-membri tal-Protezzjoni Ċivili bl-ilbis protettiv deru jidħlu warajhom u bdew b'ħidma intensiva biex in-nirien ġew ikkontrollati fi ftit ħin. L-investigazzjonijiet brabta ma' dan il-każ qed jitmexxew mill-Pulizija tat-tieni Distrett. Dwar il-każ infetħet inkjesta maġisterjali imexxija mill-Maġistrat Monika Vella li ħatret diversi esperti sabiex jassistuha.